Bejn l-2008 u s-sena l-oħra l-ispiża tal-gvern fuq konsulenzi laħqet 52 miljon euro. Il-Ministeru ta' Giorgio Policino waħdu nefaq 5 miljoni u 400.000 euro ewro f'konsulenzi. Dan l-konsulenzi ba' jina ta' fl kif laħar Jirżulta fil-fatti li fl sess ġurnata li u l-gvern, il-Ministeru ta' Giorgio Policino impjega mjaw konsulent ġdijt, Mario Pandolfino, paga ta' 6.000 euro il-ħatra ta' dan il-konsulent kienet ikkonfermata mill-Ministeru ta' n nifsu. Al bidu l-istess Ministeru għalbis li l-kontrat ta' dan il-konsulent beda fil-bidu ta' dan il Iżda meta mitlu pjati mill-gazzetta l-lum data specifika, ir-rizulta li l-kontrat fil-fad beda ġima ilu fl-10 ta' Deċembru, propju fl-istess ġurnata illi fija waqqa l-gvern wara li ma kienx approvati l-budget. Il-Ministeru izda rifjuta mill jati kopja tal-kontrat ta', ta Pandolfinum għalix intqal il-li fiħ dettalji personali. Xol dan il konsulent ġdijt se jkun dak il-li fit tisħiħ tal-uffiċju tal-Building Regulations tal-Ministeru ta' George Policino. il istess Ministeru defenda u kore deċizjoni il-li dan il-kontrat ta' konsulenza inna ta' minna jirsejħa publika għalix għal il-li dan mux impjekis da' kontrakt for service. Fil-bidu ta' dinissena, il-Ministeru ta' George Policino kien impiega bħala konsulent u kol minna l-sejħa publika l-arte rapab pensjonant biħlas ta' 6.000 euro fi